Li kieku kien xi ħaġa li għandu x'jaqsam mal-kwalità tal-kimika, ma konniex nippretendu li nsibu sena tajba oħra ħażina, sena tajba oħra ħażina. Din hija waħda mill-konklużjonijiet li ħarġu mill-inkjesta indipendenti li saret fid-dawl tal-inċidenti tas-sena li għaddiet fil-Kmamar tan-Nar u inċidenti oħra fis-snin ta' qabel. Il-professur Alfred Vella li mexxa l-kumitat ta' inkjesta jgħid li tul is-snin l-inċidenti żdiedu u se jkomplu jiżdiedu jekk jibqa' ma jinbidel xejn fil-mod ta' kif jinħadem in-nar. L-inkjesta turi li l-persuni li jaħdmu n-nar m'għandhomx għarfien xjentifiku fuq il-kimika użata t-taħlita u lanqas isir it-testjar fuq is-sensittività tat-taħlita. Il-professur Vella spjega li f'Malta qed jintużaw riċetti ta' taħlita li ilhom projbiti f'pajjiżi oħra. Il-taħlit li fih hemm il-putassa mal-metalli, ġifieri mal-alluminju jew mal-magalli jew mal-magneżju, dana huwa projbit. Per eżempju fil-Ġermanja ma tistax tużah. Minflok jużaw il-perklorat mal-metall. Jiġifieri fil-bomba, għax dan jintuża l-aktar fil-bomba, it-taħlita hija differenti minn dik li hija Malta. Dawk li jaħdmu n-nar min-naħa l-oħra qalu li l-ammont ta' xogħol li jsir fil-Kmamar tan-Nar jaf ikun eżaġerat u jsir baġla biex ilaħqu mal-volum ta' ordnijiet. Il-kumitat li jagħmel l-inkjesta jagħmel 24 rakkomandazzjoni fosthom li jkun hawn ċentru ta' appoġġ xjentifiku li joffri servizz tat-testjar u li l-kimiċi jkunu analizzati kollha. Il-kumitat qed jitlob biex jinbnew mill-ġdid il-Kmamar tan-Nar illi ġarfu. B'kollox hawn 39 kamra tan-nar, 3 applikazzjonijiet quddiem il-MEPA għal bini mill-ġdid ta' kmamar li ġarfu u applikazzjoni għal kamra ġdida. Fl-istess żmien li kienet qed issir l-inkjesta komplew ħarġu aktar liċenzji għal persuni biex jaħdmu n-nar. 50 liċenzji tat-tip A u 500 liċenzja tat-tip B. F'dan il-kamp m'għandekx inti tħallas bħajtek jew b'saħħtek biex tkun tista' tagħmel dan ix-xogħol, għalhekk inħoss u nispera li dan ir-rapport jgħin lil din l-industrija issib dak is-support illi tant jixirqilha.